Il-Prim Ministru Joseph Muscat kien impenjat f'konferenza f'Palermo li ddiskutiet is-sitwazzjoni u l-ġejjieni fil-Libja. Il-Prim Ministru qal li hemm bżonn li kull deċiżjoni li tittieħed tkun waħda fit-tul fil-kuntest u meħuda mill-Libjani stess. Sostna li l-komunità internazzjonali trid tkun hemm biex tgħin il-proċess demokratiku jseħħ fil-Libja. Dan hekk jfisser li mill-istabbilità fil-pajjiż ġar tagħna tgawdi l-komunità internazzjonali kollha, speċjalment il-pajjiżi tal-Mediterran. F'din il-konferenza spikka wkoll il-mument li fih il-mexxejja rivali Libjani, jiġifieri l-kap tal-Gvern tal-Għaqda Nazzjonali Fayez el-Sarraj u l-Ġeneral Khalifa Haftar iltaqgħu u ħadu bidejn xulxin fil-preżenza tal-Prim Ministru Taljan Giuseppe Conte. Il-laqgħa ta' ftit minuti bejn il-protagonisti Libjani kienet l-ewwel waħda fl-aħħar 5 xhur li l-mexxejja rivali Libjani iltaqgħu għalkemm ftit li xejn jidher li qorbu lejn xi ftehim bejniethom. Fil-fatt Haftar jidher li telaq mill-ewwel mill-Italja, madankollu skont sorsi diplomatiċi matul il-laqgħa l-Ġeneral assigura li Sarraj se jibqa' fil-poter sal-elezzjoni. L-istess imkejjen qalu li hemm possibilità tajba li l-Konferenza Nazzjonali tal-Libja tkun l-ewwel pass għall-elezzjoni li tista' sseħħ f'Jannar. Din il-konferenza mtella mill-Gvern Taljan kienet maħsuba li tagħti spinta lil proċess ta' paċi imfassal minn Nazzjonijiet Magħquda u maqbul f'Pariġi f'Mejju li għadda. Minnaħa tiegħu il-kap tal-Gvern Taljan qal li l-konferenza ma kinitx maħsuba biex jittieħdu r-ritratti, iżda inizjattiva li tappoġġja l-isforzi tan-Nazzjonijiet Magħquda biex jitkompla dijalogu għal stabbilità u paċi fil-Libja.